Il-ħidma tal-Partit Nazzjonalista ma waqfitx ma' riżultat tal-elezzjoni l-għawna, anzi s-soktat bil-qawwa sabiex inkomplu nissaħħu. Sostna dan is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino f'intervista li saritlu fuq Net FM is-Sibt filgħodu fejn tkellem dwar l-aktar pass mistenni fil-partit kif fi kliemu stess fuq moħħ kulħadd hemm il-fatt li trid issir elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Fil-waqt li insista li l-kap attwali Bernard Gregg diġà ħabbar li se jkun qed jikkontesta sabiex jiġi konfermat bħala kap huwa sostna li fl-24 ta' April se jkun qed jitlaq għall-Kunsill Ġenerali sabiex jitniedi proċess tal-għażla u wara 7 ijiem tagħlaq is-sejħa ta' interess. Wa spjega li f'każ li jkun hemm aktar minn kandidat wieħed jitnieda l-proċess ta' due diligence fost proċessi oħra. Ikun hemm persuna waħda li titfa' isimha, ikun hemm il-votazzjoni fil-Kunsill Ġenerali dwar l-għażla ta' dik il-persuna, jekk ikun hemm tnejn min-nies ikun hemm il-Konvenzjoni Ġenerali ġifieri tesserati li jivvutaw bejn dawk it-tnejn min-nies sabiex jintgħażel il-kap tal-partit, jekk ikun hemm iktar minn tnejn l-ewwel jiltaqa' il-Kunsill Ġenerali sabiex inaqqas dik l-għażla għal tnejn min-nies u mbagħad fost dawk l-iktar żewġ kandidati li jkunu ġabu voti fost il-Kunsill Ġenerali immorru qudiem it-tasserata tal-Partit Nazzjonalista illi daw għal darba mbagħad jagħżlu bejn dawk l-iktar tnejn li ġabu voti min ħajkun il-kap tal-Partit Nazzjonalista. Michael Piccinino insista li l-ħidma tal-Partit Nazzjonalista hija waħda kontinwa b'diversi nies li qed javviċinaw lill-partit sabiex jagħtu semhom. Segretarju Ġenerali spjega li t-test elettorali li jmiss mhux 5 snin oħra, iżda sentejn oħra fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali u tal-Parlament Ewropew u għaldaqstant il-ħidma trid tissokta. Qegħdin niltaqgħu wkoll ma' diversi nies illi qegħdin jgħixu l qudiem u joffru l-għajnuna tagħhom ma' ħafna nies li għandhom ideat differenti. Dan huwa wkoll żmien fejn diversi nies qegħdin jgħixu lejn il-Partit Nazzjonalista u joffru l-ħin tagħhom, joffru t-talenti tagħhom, joffru s-servizz tagħhom u allura minn hawn ukoll inħeġġeġ il kull min jixtieq ikun ta' servizz għall-Partit Nazzjonalista sabiex jiltaqa' magħna ħalli flimkien naraw allura kif iktar nies jistgħu jkunu involuti f'dan il-partit aħna wisqin il-qudiem. Mistoqsi dwar id-deċiżjoni ta' Janice Katkuti li ma tixħitx in-nomina tagħha l-elezzjonijiet każwali sabiex tiġi eletta bl-ogħla ammont ta' voti fil-mekanizmu tal-gender quota, wasa illi Katkuti ħasset illi għandha tagħmel dan il-pass sabiex fin-nofsinhar ta' Malta l-Partit Nazzjonalista jkollu preżenza akbar kif għall-ewwel darba il-Partit Nazzjonalista se jkollu 3 rappreżentanti eletti mit-3 distrett. Wa spjega li nhar it-tlieta l-Partit Nazzjonalista se jkollu 13 membru parlamentari eletti oħra, 7 bil-by-election u 6 oħra permezz tal-mekkaniżmu tal-ġeneru. U għalhekk Michael Piccinino sostna illi it-tlieta fil-għaxija se jitlaqqa l-grupp parlamentari komplut sabiex l-għada l-erba' jitlaqqa l-eżekuttiv. Fil-waqt li ringrazzja lil dawk kollha li kontinwament jagħtu l-għajnuna lill-Partit Nazzjonalista anke wħud minnhom b'mod volontarju u ħeġġeġ lill-pubbliku sabiex ikkompli javviċina lill-Partit Nazzjonalista. L-appell tiegħi huwa għamlu kuntatt magħna, il-Partit Nazzjonalista għandu spazju għal kulħadd, il-Partit Nazzjonalista għandu bżonnok istiktar minn qatt qabel illi rridu nerġgħu nibdew nibnu mill-qiegħ dan il-partit illi rridu nkomplu nibnu ovvjament sabiex naraw allura b'mod strutturat kif in is-sistema tal-partit xem bżonn nbidlu, xem bżonn ntejbu, nuru hemm barra verament illi l-Partit Nazzjonalista irriforma ruħu fejn hemm bżonn, kompla saħħaħ fejn hemm bżonn u l-Partit Nazzjonalista jkompli wassal il-messaġġ tiegħu bl-aħjar mod possibbli. Francesco Catania, Net News.